L-operazzjonijiet kollha kanċellati. Emerġenza fl-Isptar Mater Dei e kif mejn tal-ilma tal-Gvern infaqa u għerreq partijiet kbar tas-swali tal-emerġenza, tal-imaging, l-M3 u l-M5 fost oħrajn. Net News kien informat li għal xi ħin kien hemm madwar 10 cm ta' ilma f'dawn is-swali u riżultat ta' dan ġew imħassra l-operazzjonijiet kollha li kellhom isiru 3 filgħodu. Xi ħaddiema kellhom jiġu evakwati hekk kif il-ħsara infirxed f'diversi kanen inkluż dawk tal-misħun. Jidher li kienet pressa qawwija li waslet biex infaqa l-mejn tal-Gvern u li wassal għal din is-sitwazzjoni, sitwazzjoni li l-isptar qatt ma kien ra bħalha. Huwa mistenni li l-operazzjonijiet li kellhom isiru 3 jiġu posposti għal dati oħra hekk kif il-ħaddiema tal-isptar issa għandhom uġigħ ta' ras biex jaraw fejn se jdaħħlu l-operazzjonijiet li ma sarux. Mhux magħruf lanqas eżatt jekk sarx ħsara lil xi apparat jew lill-istruttura tal-isptar. Intant infermiera u qraba tal-pazjenti ddeskrivew dak li raw bajnejhom bħala diżastru sħiħ. Is-sitwazzjoni ġiet lura għan-normal għal ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar.